Wara li l-erba' filgħodu l-kumpanija HSBC Bank Malta PLC qalet fi stqarrija qasira li infurmat lil bord tad-diretturi tagħha li se tibda analiżi strateġika tal-isħma indiretti ta' 70.03% li għandha fil-bank, indikazzjoni li beħsiebha ttemm l-attività f'pajjiżna. One News infurmat lil bank tal-Knisja l-APS u interessat li jixtri l-bank. Esperti finanzjarji qalu lil One News li l-istqarrija tal-HSBC dwar ir-reviżjoni tal-operat tal-bank kienet indikazzjoni li wara 25 sena il-kumpanija mferxa madwar id-dinja qed tikkonsidra li ma tibqax topera minn hawn, aktarx bħala parti minn ristrutturar internazzjonali f'numru ta' pajjiżi. Sa dan it-tant iżda One News jista' jiżvela li skont sorsi affidabbli diġà hemm diskussjonijiet li juru kif l-APS Bank u interessat li jkabbar sew l-operat tiegħu anke billi jieħu tmexxija kollha tal-HSBC Bank. L-introduzzjoni tal-HSBC fl-1999 wara l-beħ kontroversjali u bir-ribas tal-Mid-Med Bank mill-Gvern Nazzjonalista ta' Eddie Fenekadami rati trasferiment ta' negozju tal-akbar bank kummerċjali lokali dak iż-żmien. Dan kif il-Mid-Med kellu b'kollox 60 uffiċċju u ferat inkluż f'Dubaj, fil-Lussemburgu u f'Milan, waqt li 1800 ħaddiem kienu reġistrati miegħu. Waqt li qal li jirrikonoxxi rwol importanti li għandu fl-ekonomija lokali, l-HSBC iddikjara li l-aħbar tiegħu fl-istqarrija l-erba' ikonformi mal-obbligazzjonijiet li għandu fis-suq u biex isostni l-funzjoni bla problemi tas-suq pubbliku. Ingħad li l-bank se jkun qed jagħti aktar tarif kif u meta jħoss xieraq.